Nistan siblek mit-telf raġuni għal-vot tijak ma jiswa xejn, anzi sir kompliċi ta' min jgħidlek għanna l-mandat għankomplu nżidu d-dejn. Il-messaġġ tagħna huwa wieħed ċar, la rajna l-bidla għal xejn. Tivvutax, la mawn xazla tista' tagħmelek. Tivvutax, issa ċans forsi nqumu minn hemm. Tivvutax, ma tagħmilx differenza min ikun il-prim. Tivvutax, min dibattitu nippreferi żabb il-prim. Tibdil minn ġo sistema stess qatt ma jista' jkun biżgħet biex jitranġaw l-affarijiet. Nafu li din għajta fid-desert kulħadd se jara kif joġevola xi partit. Tivvutax, il-problemi bis-sistema ser jibqgħu hemm. Tivvutax, ivvutajna kemm il-darba u għal xejn. Min jivvota jippretendi dejjem iktar u l-partiti kbar jibdew wedu l-ġubijiet. Għalhekk m'għadix sistema kollettiva li tippremja lil min joffri is-soluzzjonijiet. Mort fi kju, għand politikant, jek għatma sabulek xol, bla ċertifikat, jek għatma rbaħt kontratti, bl-aktar mod sfaċċat, m'għandekx minn xiex tibza, min ser titlef xejn, mhijiex bissejjed, iżda l-ewwel pass. Tivvutax, din mhix apatija iżda messaġġ kbir. Tivvutax, issa xbajna bil-politika tad-dardin. Tivvutax, la m'hawnx għażla tista' tagħmelek. Tivvutax, issa ċans forsi nqumu minn hemm. Tivvutax, din mhix apatija iżda messaġġ kbir. Tivvutax, issa xbajna bil-politika tad-dardin. Tivvutax, la m'hawnx għażla tista' tagħmelek. Tivvutax, issa ċans forsi nqumu minn hemm. Jekk ma taqbilx kompli jorqod hemm. Grazzi.